Kważi 3/4 ta' dawk li jieħdu ħsieb persuni bid-dimensja fil-komunità huma nisa u wlied il-persuna bid-dimensja. Dan joħroġ minn studju li wettqet ir-riċerkatriċi Charmaine Spiteri li ħadmet teżi f'livell maġisteru fuq is-servizzi offruti lin-nies li jieħdu ħsieb lill-persuni bid-dimensja. Ir-riżulta f'riċerka barra minn Malta u anke fit-2015 riċerka ta' Muscat u mbagħad anke fil-riċerka tiegħi fit-2018 illi l-persuni, l-iktar persuni li jieħdu ħsieb il-ġenituri bid-dimensja huma t-tfal tagħhom, huma bniet. Stqarret li l-età medja tan-nies li jduru bil-persuni bid-dimensja hija ta' 60 sena. Spiteri li ħadmet din ir-riċerka mal-professur Charles Sherry spjegat kif dan ifisser li anzjan litteralment qed jieħu ħsieb anzjan ieħor. Sostniet li dawn il-persuni li jieħdu ħsieb nies bid-dimensja fil-komunità ikollhom diversi sfidi. Dawn it-tfal diġà għandhom il-familja tagħhom, jiġifieri qed ikunu maqbudin f'dik li ngħidula sandwich generation. Mela da tfal għandhom il-familja tagħhom u ġieli anki it-tfal ta' tfal il min jieħdu ħsieb u qed jieħdu ħsieb il-ġenituri, ġifieri il-burden, l-impenn huwa kbir ħafna. Jekk ma jkollniex servizzi tajbin u aċċessibbli ma nistgħux inżommu l-anzjan bid-dimensja ġo daru aħna. Tisħaq li s-servizzi offruti huma tajbin u jeżisti l-helpline 1771 sabiex tiġi offruta l-għajnuna lin-nies li jkunu jeħtieġu servizzi marbuta mal-qasam. Ma min għamilna riċerka stqarru il-servizzi huma tajbin u l-maġġor parti kien riżultat sodisfaċenti, però hu bżonn li nagħmlu awareness tagħhom ħalli dak li jkun jista' jaċċesshom iktar. Filwaqt li Charmaine Spiteri tibqa' tisħaq fuq kemm persuni bid-dimensja huwa tajjeb li jibqgħu fil-komunità, pajjiżna għandu wkoll ċentru għal matul il-jum għal persuni bid-dimensja. Fil-fatt dan iċ-ċentru ta' matul il-jum għal persuni bid-dimensja ġej b'investiment mill-privat u li mistenni jkun hemm iżjed ta' dan it-tip. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.